Il-Parlament il-ġdid se jkun moni b'minn tal-inqas 7 rappreżentanti ġodda f'isem il-Partit Laburista. Rappreżentanti li għandhom elementi komuni li jaqduhom, entużjażmu biex iservu u rrieda li jibqgħu qrib l-elettorat. Fl-ewwel distrett ġie elett Aron Farrugia li tenna li huwa ta' privileġġ għalih li jservi fil-Parlament. Waslu il-pjan tal-Prim Ministru u natwaw il-manifest elettorali tal-aqwa żmien ta' pajjiżna fil-5 snin ġejjin. Imma mod ukoll minn naħa tiegħi nixtieq li nibqa' viċin il-kostituenti, nibqa' viċin il-familji u n-nies kif kont fl-aħħar 4 snin biex ovvjament fil-5 snin ġejjin in-nies iħossu wkoll li d-deputati huma qriba. Huma serħu rashom li għandhom deputat fil-Parlament li fil-mument tal-prova jieħu l-aqwa deċiżjonijiet. It-tielet distrett ra elett tal-ewwel darba lil Silvio Grixti li tenna li issa iktar minn qatt qabel jista' joffri l-għajnuna tiegħu fis-soċjetà. Jiena nemmen illi Partit Laburista jrid ikun Partit Laburista biex jindirizza u jieħu ħsieb in-nies kollha però bl-iktar mod jieħu ħsieb daw in-nies li għal darba oħra qed fis-soċjetà ikunu vulnerabbli. Fir-raba' distrett ġie elett Byron Camilleri li wera gratitudni lejn il-poplu għal din il-fiduċja u jħares il-qudiem li l-pajjiż ikompli jinbidel għall-aħjar b'tim Laburista li sejjaħ formidabbli. L-impenji ovvjament huwa li nkunu ħafna viċin in-nies, din il-kampanja uriet illi ġie premjat minn kien viċin in-nies. Li nkompli nkun magħhom, nkompli nismagħhom, nkompli nkunu viċin in-nies sabiex il-persuni u l-kostituenti ta' raba' distrett ikollhom membru parlamentari denju li jirrappreżenthom kif xieraq. Giulia Farrugia Portelli ġiet eletta mill-5 distrett. Saħqet li se tkompli tipprova żżomm kuntatt mal-elettorat minn tal-inqas darba fil-ġimgħa u li żżomm il-bib tagħha miftuħ, irrispettivament mill-isfond politiku. Dawn il-5 snin li ġejjin qed inħarsihom bħala vjaġġ ta' kontinwità illi jissiġilla dak illi l-poplu emmen fih b'tant serenità tul dawn l-aħħar jiem fil-kampanja elettorali u koll illi jkompli jibni fuq il-pedament illi kellna fl-aħħar 4 snin. Roberta Bela kiseb siġġu parlamentari mis-6 distrett. Dan frebħa Laburista li spjega i tal-poplu kollu. Messaċċar li maċ hemm lokal politika ta' firda u mibeda imma politika li tavvanza l-interessi tal-pajjiż. Fiduċja li se jwieġeb għaliha b'ħafna ħidma. Ħidma illi tindirizza l-bżonnijiet tan-nies, ħidma illi tirrikonoxxi li fl-ewwel nett tiddejjem iġġib l-interessi tal-poplu Malti Wawċi kollu. Dan tista' tagħmlu biss jekk timpenja ruħek illi taħdem u taħdem mingħajr waqfin. Nirringrazzja lil kulħadd tal-fiduċja kbira li ġiet murija fil-Partit Laburista li xi ħaġa li tikkommovik fil-verità tgħid li nħossni emozjonat ħafna b'dan ir-riżultat. Fil-11 distrett Alex Muscat intażel mill-poplu biex jirrappreżentah fil-Parlament. Saħaq li x-xogħol issa hu li titkompla triq li qbadna bħala pajjiż, jiġifieri il-quddiem għal iktar ġid u suċċess. U l-ġid li jinħoloq ikun assigurat li jasal għand kulħadd. Tinwiegħed fuq livell personali li nibqa' qrib tal-poplu, nibqa' saqajja mal-art, nibqa' nara x'inhuma ħtiġijiet tal-kostituenti kollha tiegħi u nibqa' nara li l-interessi tagħhom finalment jiġu rappreżentati b'mod xieraq fil-Parlament u anke permezz ta' ħidma parlamentari għal-jom biex il-ħajja tagħhom ukoll tibqa' mixja l quddiem. U f'Għawdex fit-13 distrett Clint Camilleri ġie magħżul biex iservi fil-Parlament. Tenna li huwa ta' onur kbir għalih u se jaħdem b'qalb kbira u pożittività għal ġid tal-poplu Malti Wawċi. Ser inkun qed ikoll inkompli wara 35 sena li kien hemm in-nannu tiegħi l-bedeq fil-Parlament ser issa nkompli l-partij nkun rappreżenta il-poplu Wawċi ġewwa l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż bħal kbira pożittività sabiex inkomplu wkoll naħdmu għal ġid tal-poplu Wawċi tal-poplu Malti fil-Parlament.